Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Illum se nkun qed naqralkom il-ktieb li jismu L-istejjer tan-Nannu Wenz. Dan il-ktieb kitbitu l-awtriċi Lidja Żammit u l-illustrazzjonijiet saru minn Sara Piżani. Il-ktieb ġie ppubblikat minn Horizons. Darba waħda kien hemm Ġulja li marret bil-qiegħda ħdejn in-Nannu Wenz. In-Nannu Wenz kien iħobb jirrakkonta l-istejjer. Dawn kienu stejjer sbieħ. Dawn kienu stejjer mimlijin avventuri. In-Nannu Wenz beda jirrakkonta storja lil Ġulja. Darba waħda kien hemm nemla jisimha Nemlija li kienet qed tfittex ħabib jew ħabiba. L-annimali kollha tar-renju maġiku saru jafu b'dan. L-annimali tar-renju maġiku bdew ġejjin wieħed wieħed u waħda waħda biex jagħmlu ħbieb ma' Nemlija. L-ewwel annimal li mar ħdejn Nemlija kien Pejxu, attus minħall Pejxuna. Pejxu staqsa lil Nemlija: "Trid tkun ħabiba tiegħi?" Nemlija wieġbet: "Inti tigreb dawk id-dwifer li għandek? Ħa naħsibha ftit. Jimportant tagħtini ftit ħin ħalli naħsibha sew." It-tieni annimal li mar ħdejn in-nemla kien Raffaella, ġiraffa minħall Raffinu. Raffaella staqsit lil Nemlija: "Trid tkun ħabiba tiegħi?" Nemlija wieġbet: "Inti twila wisq. Lanqas nista' nara wiċċek daqskemm inti twila. Ħa naħsibha ftit. Jimportant tagħtini ftit ħin ħalli naħsibha sew." It-tielet annimal li mar ħdejn in-nemla kien Fantone, il-junfant minħall Fantazju. Fantone staqsa lin-Nemlija: "Trid tkun ħabiba tiegħi?" Nemlija wieġbet: "Inti kbir wisq. Lanqas nistgħu nilagħbu flimkien daqskemm inti kbir. Ħa naħsibha ftit. Jimportant tagħtini ftit ħin ħalli naħsibha sew." Ir-raba' annimal li ġie ħdejn Nemlija kien Bawbaw, kelb minħall Bawbawsu. Bawbaw staqsa lin-Nemlija: "Trid tkun ħabiba tiegħi?" Nemlija wieġbet: "Int tinbaħ wisq. Ħa naħsibha ftit. Jimportant tagħtini ftit ħin ħalli naħsibha sew." Nemlone li jiġi t-tifel il-kbir fil-familja tan-nemla mar ħdejn oħtu Nemlija. "Għaliex tinsab imdejqa, għażiża Nemlija?" "Għax ma nafx lil min se nagħżel minn dawn kollha biex ikun ħabib jew ħabiba tiegħi. Ħaġa waħda ngħidlek, kun ħabib ma' kulħadd. Kulħadd għandu s-sabiħ tiegħu. L-importanti li dejjem tara li l-ħbieb ikunu sinċira." "Għandek raġun. Ejja nagħmlu festin flimkien." Kemm ferħu l-annimali talli saru ħbieb tan-nemla u ma damu jisnu flimkien sa ma telgħet ix-xemx minn fuq ix-xefaq. In-Nannu Wenz staqsa lil Ġulja: "Oġbitek din l-istorja?" "Iva, oġbitni ħafna." "Grazzi Nannu Wenz. Issa ejja nagħmlu festin aħna man-nanna u mal-ħbieb tiegħi. U int jekk trid kompli għajdilna l-istejjer tiegħek." Tfal, jekk għoġbitkom din l-istorja, inħeġġiġkom biex tidru sal-librerija fejn hawn selezzjoni ta' kotba varji. Grazzi tal-attenzjoni. Saħħa!